L-ewwel reazzjonijiet tal-imsieħba soċjali u l-korpi kostitwiti għad-dokument ta' qabel il-budget tal-Partit Nazzjonalista kienu pożittivi ferm. Net News kellem ma' Martes Portelli, kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ. Miżuri immedjati, però dawk li huma long term jorbtu tajjeb ukoll ma' viżjoni ta' pajjiż. Ninnutaw b'sodisfazzjon illi ttieħdu ħafna mill-proposti li resqet il-Kamra tal-Kummerċ fil-pre-budget document tagħha u ninnotaw ukoll illi ingħatat importanza kbira lil żewġ prioritajiet ewlenin li għandna bżonn fil-pajjiż. Dika tal-HR, ġifieri l-skills, ir-riżorsa u wkoll fejn tidħol il-punt tas-sostenibilità u tal-irkupru ekonomiku għall-pajjiż. Tkellimna ma' Martin Balzan, il-President tal-Assoċjazzjoni tat-Topa. Naħseb li l-flus tal-Gvern jintnefqu tajjeb il-public procurement speċjalment fil-kontratti l-kbar ma jkunx hemm jew ħala jew intħil mhux mixtieq. Naħseb din importanti ħafna. Jiena l-weġa li żjed li fis-settur tas-saħħa hija ta' dawk it-tliet sptarijiet li jiena nispera li xi darba xi ħadd jar kif jagħmel u jġibhom lura u jagħtihom lura lill-poplu Malti. Pożittiva wkoll ir-reazzjoni ta' Paula Bela, il-President tal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji. Hemm ħafna proposti ovvjament li ġejjin minn social partners u aħna hekk nieħdu pjaċir u nisperaw li dad-dokument servi ta' xprum kemm lill-Gvern u kemm lilna bħala social partners u jekk wieħed jieħu ħafna spunti minnu u nibdew natwawhom ikunu ta' ġid għall-ekonomija tal-pajjiż. Dawn kienu l-ewwel kummenti ta' Viktor Karaki, il-President tal-General Workers Union. La dobu dokument importanti ħafna, għaw ċertu inizjattivi li huma validissimi ħafna kemm fl-edukazzjoni kif ukoll fil-labor market. Ma' Net News tkellem ukoll George Mikallef, il-Viċi President tal-MHRA. Hemm sinerġija fuq dak li jridu nagħmlu id-destinazzjoni tagħna safe u li flimkien kollettivi rridu nindirizzaw dan l-aspett anke mod ġifieri fejn jiġu auditjati anke minn international audits biex aħna l-pajjiż jiġi kollu safe. Inħarsu lejn dawk l-inċentivi li fejn nistgħu ninċentivaw nies jieħlu iktar fil-part-time u fejn inħarsu lejn is-sussidu jibqa' jagħti direttament li dawk l-entitajiet li qegħdin ibatu. Ħadna wkoll il-kummenti tal-Assistent Direttur tal-UHM Gian Paul Gauci. Proposti li jirriflettu l-aspirazzjonijiet kemm tagħna, kemm tal-imsieħba soċjali, kif ukoll tal-poplu Malti Ewropew fl-opinjoni tagħna, tajjeb li jittieħdu wkoll in consideration mill-Gvern ħalli jkollna budget li jilħaq l-aspirazzjonijiet ta' kulħadd. Fihom ukoll hemm il-proposti wkoll adottati min-naħa tagħna tal-UHM Voice of the Workers li għandhom x'jaqsmu mal-politika tax-xogħol fosthom hemm kwistjonijiet bħal right to disconnect, hemm kwistjonijiet bħal portal tax-xogħol u hemm ħafna aktar proposti li aħna nilqawhom bidejna miftuħa. Kien Kutajjar, Net News.